Kull min se jidħol il-Belt Valletta fis-27 ta' Novembru, il-ġurnata magħrufa bħala l-Black Friday u bejn it-8 ta' Diċembru sal-aħħar tas-sena 2020 jista' jidħol jipparkja b'xejn fil-parkeġġ tal-MCP. Din l-inizjattiva hija fost diversi inizjattivi oħra li ġew mħabbra t-Tnejn filgħodu fi pjazza Teatru Rjal sabiex fi żminijiet ta' festi tal-Milied il-Maltin, l-Għawdxin u t-turisti jidħlu il-Belt. Mill-20 ta' Novembru se jibdew uffiċjalment l-attivitajiet brabta ma' dak meqjus bħala l-isbaħ żmien tas-sena il-Milied se tispikka l-mixela ta' dwar f'diversi toroq ewlenin fil-kapitali Maltija, siġra tal-Milied u presepju partikolari u projezzjoni fuq 3 faċċati fi Pjazza San George. Jikkumplimentaw lil dawn se jkun hemm attivitajiet oħra ta' kant madwar it-toroq, teatru ta' triq u anki opra fil-miftuħ. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra n-Negozji Żgħar u Medji qalet li dawn l-inizjattivi mhux biss se jdaħlu lill-poplu fis-spirtu tal-Milied fi żminijiet differenti iżda wkoll se jixprunaw l-ekonomija fil-Belt Valletta. Nies u l-familji llum il-ġurnata kultant jgħidu isma' x'nistgħu nagħmlu aħna, fejn nistgħu mmorru bil-familja. U l-Belt huwa post miftuħ, huwa post fejn wieħed jista' jinfirex u wieħed vera jista' jgawdi dal-mument vera sabiħ li wieħed ikun qed jistenna fl-aħħar tas-sena. Jiġifieri aħna narawha bħala inizjattiva tajba ħafna li ħadd tkun qed tagħti għajnuna kbira lin-negozji tal-Belt. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef spjega li dawn l-attivitajiet kollha huma konformi mal-pariri li tat is-Supretendenza tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Għawdxin. Din is-sena huwa żmien straordinarju, imma bħala responsabilità Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, il-ħalfa tagħna hu li COVID-19 mista toqtol l-ispirtu tal-Milied fil-Belt Valletta għall-familji Maltin fuq kollox għat-tfal. U allura f'rispett sħiħ tal-protokoll tas-Saħħa irnexxielna ntellu programm ta' attivitajiet kulturali sbieħ ħafna partikolari. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija saħaq li minn dawn l-inizjattivi se jgawdu wkoll l-istabbilimenti tal-ikel u ospitalità li fl-imxija kellhom ukoll impatt. Minkejja s-sitwazzjoni preżenti, naturalment il-Belt Valletta tibqa' importanti ħafna għall-istrateġija tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu propju għax hija destinazzjoni fiha nnifisha, distinta u separata mill-kumplament tal-Gżejjer Maltin. Indirizzaw ukoll din il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Kultura José Herrera u l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli fejn it-tnejn li huma tennew l-importanza ta' attivitajiet simili sabiex ikun hemm ċaqliq pożittiv fis-setturi rispettivi tagħhom.